Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-pjetà. Għal-pizzets ta' kwalità bi prezzijiet tal-but ta' kulħadd. Buongiorno, buongiorno, buenos dias. Naħseb li l-lum jenna telli għalek kontentat li l-ħafna ħafna ħafna nise. Apparti il-fat li kif għedin taraw wicċi għad-dawl. Imma qabel ma nibdew nitkellmu naqra fuq it-telqa perse, ħassoltu nfakkukom li qegħdin xandira diretta, da' sa tkun minn ridi kkummenta fil-fritu dumsom, imma mhux qabel ma naraw naqra r-riżultati ta' dan il-Grand Prix. Grand Prix illi qed naraw xi podju kemm xi differenti minn dak tas-soltu le. Carlos Sainz jirbaħ fuq Ferrari, it-tieni Charles Leclerc fuq Ferrari fil-waqt illi fit-tielet post għandna lil Lando Norris għat-tim tal-McLaren. Fir-raba post mbagħad għandna lil Oscar Piastri għat-tim tal-McLaren ukoll, Sergio Perez il-ħames fuq Red Bull, Fernando Alonso s-sitta u Lance Stroll s-seba' għal Aston Martin, Yuki Tsunoda t-8 fuq V-Carb Honda, mbagħad għandna t-tnejn għal Haas, Nico Hülkenberg u Kevin Magnussen. L-aktar dawra veloċ ta' din it-tellieqa saret minn Charles Leclerc ħin ta' minuta 19.13 fl-lap 56. Dan huwa r-rekord ta' trakka magħmul mis-sewwieq tal-Ferrari u kif qegħdin taraw illum. Back to the old days sa ċertu punt, Ferrari u McLaren jaqsmu l-podju, doppjetta Ferrari, jiena li żanżant il-flok ta' dis-sena podju minnaħa ta' Lando Norris, biss eħdu nitlemu fuq il-punti ewlenin. Issa jiena mhux soltu illi nħu pjaċir meta tirbaħ Ferrari għax kif kulħadd jaf il-ħomor huma rivali. Imma ħadd pjaċir li rebaħ Sainz illum. Iktar minn xejn. L-ewwel nett tafu 15 ilu Carlitos kellu dik l-operazzjoni vuol diri it was a quick recovery prattikament mill-mejda tal-operazzjoni mill-qudċat tal-podju. Għamel overtaking move ebilħaq forsi għal minn qed jistaqsi x'sar minn Verstappen. Verstappen irtira fl-lap tlieta, kellu problemi fil-magna, jew fil-brejkijiet, biss tajjeb insemmu illi qabel martira l-Max Carlos Sainz laqqa għamel overtaking maneuver mill-isbaħ fuq Verstappen u wkoll permezz tagħha infatti bnejna wkoll kellna infatti tfajna l-ewwel bent tal-ġurnata għal min qed jgħajjad u wieqaf naqra minn ma jridx isegwi jaf x'għandu jagħmel. Inkomplu. Sainz illi għamel overtek minn uver sabiħa fuq Verstappen u li permezz tagħha rebaħ din it-tellieqa. L'hawnhekk sem u naqra fuq is-supporters tal-Ferrari. Guys, issa qegħdin nitkellmu bl-iktar skjettezza u bl-iktar onestà. Kunu il-ġiel għal darba, minn u tadax għanna problemi għonek, kunu il-ġiel għal darba,
قربيته السواق الحزين، قربيته السواق الحزين، مش جبتوا لهاملتون وعملتوا ماركتينج موف، نهيتو سواق اللي قال تربوها سنرجع تاني طيب طقس لكلير، طيب طقس لكلير. فوليري عليك هات بيجي لربح ساينز عشان دربوهرا رجع كونفيرما اللي عملتو ازلاس معجلة وعزلة سفاليata اللي نخيتو سويق اللي personalment كيكوين توتو وولف بطو وو سيجر البندنت انترفيو تلو يفرما لو كونترات إسا السنة ديهلا إلا ليش نحسب لي تكون انجوستيتسيا كبيرة يك ساينز ما يكونش ما توب تيم السنة ديهلا في الفيرما تيهي عشقة يوري تلقى ورا تلقى اللي هو سواق كاباتشي كلهم رجعوا ريا بتشار بتشار اللي ساينز حقو بوست فلولا اوتشاتا تاع الفورمولا ويهات ديجا اتاغ ديفرسي كومنت اللي سمبات نتكلم فوق مزيان تارد فولدري نسبر للسبورتس تاع الفراري يكونوا نقرا الجيل فوق هذا البتشار الشغل من هي لكليرك عمل شغلو سبيتشاتيني اوفيامنت رنشيلو كول يابروفيتا من استراتيجي افيرسي منها وصل من استراتيجية تايمة على الفراري بس ايام كونو وانستي بلوست للتفوزي اما اوفيامنت لو السابورت استال مكلارن انا الفاي كونو كونتنتي بوديو ta' Lando seta' kien podju ta' Oscar ukoll imma ġustament it-tim għalli Lando biex jgħaddi u rridu ukoll speċi vera li għadna l-bot mill-Ferrari u mir-Red Bull imma jiena personali ninsab kuntent ħafna bir-riżultat li llum it-tim tal-McLaren ġibna jiġifieri ġibna l-ewwel podju tal-istaġun, saħħaħna t-tielet post, u fuq X nitkellem iżjed tard, u xinu dan huwa riżultat li għandna fejn nkunu super soddisfatti minnu aħna bħala supporters tal-McLaren. Voldiri għalhekk qedtilkom li dan il-flok il-ġdid ta' dis-sena jidher diġà bir-risq. Qabel ma nkomplu, ħalli naraw naqra xi ftit statistika li preparalna l-kollega tagħna Andrew Zarqal din it-tellieqa 43 għanna daw il-tlet numri Max Verstappen irtira minn tellieqa wara 43 waħda unikament l-ħajt li għal ispiċċa il-Max li ma spiċċax il-Max ċoħe kienet propju ġewwa Melbourne erba Oscar Piastri kseb l-aqwa riżultat minn sewwieq Awstraljan ġewwa pajjiżu u jilħaq dak li għamel Ricciardo fl-2018 u 14 Lando Norris ikseb l-14 il-podju bla ma jirbaħ tiġrija waħda ġewwa Albert Park. Grazzi wkoll lill-Andrew ta' din l-istatistika illi provdilna. U nixtieq issa indur fuq is-supporters ta' Red Bull. Onestament, taħsbu li għandkom il-fejn tkunu kuntent illum bil-wirja ta' Perez, taħsbu li se tagħmel xi ħaġa iktar minn ħames post. Onestament li kont supporter ta' Red Bull ma nafx, kont inkun naqra dellus bil-wirja tal-Meksiko illum. Okej, kellu dik il-grid penalty minħabba l-impeda l-Hulkenberg ma fimni. Għal-karozza li għandu naħseb li t-seta' għamel ħafna ħjar minn ħames. U dan skur li mhuwiex ir-riżultat illi l-kbarat ta' Red Bull qed jistennew jekk dejjem irridu jikkonfermaw il-Perez. Jiena fil-fema tiegħi naħseb li l-kbarat ta' Red Bull qegħdin jistennew illi meta jirtira Verstappen Perez ikun hemm biex jiġbor l-affarijiet illi Verstappen ikun tilef.
Para desidera qabel ma ninsa biex nalaq ukoll il-kapitlu McLaren, fit il-ġimgħa wkoll kellna l-aħbar li Zak Brown ġeddet il-kuntrat sal-2030. Jiena ninsab kuntent ħafna b'din l-għażla fil-fema tiegħi. Brown huwa l-bniedem li jista' ikompli jmexxi l-McLaren il qudiem u jalla f'dan il-perjodu li Zak Brown se jkun qed ikompli bħala McRae. Niġu biex finalment nisfidaw għal-rebħ tal-kampjonat li huwa lan aħħari tat-tim McLaren. Ovvjament, irridu nipaspas għaliex hemm karozzi oħra li bħalissa huma qabilna imma nemmen li bl-għażla ta' shareholders naħseb illi Zak Brown qiegħed f'direzzjoni taħt Zak Brown il-McLaren qiegħdin f'direzzjoni tajba. Brown illi ffirma kuntrat sal-2030. Timi l-ħor l-lum id-deluda ħafna fil-fema tiegħi huwa t-tim tal-Mercedes illi kellu ż-żewġ DNFs u fil-fatt qed naraw ukoll il-kummenti minn naħata Clayton Healey wkoll li qal lilna qodkom fil-ħamsa mhux anqas ħadna punt il-Mercedes. Mercedes illi qegħdin fi kriżi jekk ukoll forsi naraw il-klassifika tal-kostrutturi il-issa anki l-Aston Martin qabżuhom kif qegħdin naraw 27-26. Hamilton irtira bi problema fil-magna, George Russell irtira b'inċident ikra ħafna li fortunatament ma kellux konsegwenzi fuqu fuq is-sewi Ingliż, il-karozza tilifa u kien qed jipprova jaqbeż l-Alonso għas-sitt post, biss dan mhuwiex il-bidu tajjeb illi il-tim tal-Mercedes kienu qegħdin jistennew u fil-fatt Mark Trapani qed jgħidilna fl-aħħar 11 tellieqa George Russell kellu DNF fl-aħħar lebadartejn. Jekk il-memorja t-tieni tajb naħseb it-tellieqa l-oħra kienet Singapur tas-sena l-oħra li ironikament rebaħ Sainz. Jiġifieri il-Mercedes qegħdin fi kriżi u jridu jaraw kif se jirranġaw il-wirja u l-karozza diżastru illi għandhom bħalissa. L-Aston Martin marru tajb ħafna wkoll is-sitta u s-seba għal Fernando Alonso u Lance Stroll. Alonso li japprofitta mill-virtual safety car li kellna fl-irtirar tas-surwiġ biex irnexxielu wkoll jitla' xi pożizzjonijiet. Stroll tellaqa tajba oħra għalih ġab il-punti senza infamja, senza lode kif jgħidu t-Taljan, skużawni, biss naħseb illi kienu 6 punti validi u importanti. Għal dik li issa naħseb nistgħu nsejħu da tellieqa r-raba post illi l-Aston Martin għandhom mal-Mercedes, ovvjament qed ngħidu għalissa x'il-kampjonat għadu twil. Juki Tsunoda spiċċa tminja fuq l-Alfa Tauri u hawnhekk ikolli nagħmel parentesi oħra Riċardo diżastru fuq ieħor. Dan mhux Daniel Riċardo illi nafu aħna u mhux Daniel Riċardo illi qed jistennew il-kbar tar Red Bull għal dak it-tieni siġġun. Biss xorta waħda ma nimminx illi jieħdu hu. Finalment, mhux se jieħdu Tsunoda laqqas, għax bil-fatt li Tsunoda, skużawni, il-Honda ser tħallina għalli l-Red Bull fl-2026 naħseb iktar jitfaw b'għandu oħra. U mbagħad it-tnejn tal-ħass Nico Hülkenberg u Kevin Magnussen jkomplu jġibu l-punti, punti importanti ħafna wkoll għal dan it-tim Amerikan. U qed insemmu l-ħass żewġ affarijiet illum ħadd konsidereret il-Gunter Steiner jagħmel l-intervisti li ntewwa wara l-podju. U review fuq il-klipp ta' Gunter Steiner, Survive by Driving, To Drive, nirrakkomandaħulkom, u klipp interessanti ħafna, u nħedmet il-mina du baqra biex jakkwista kopja tiegħu u jaqra għal xogħol klipp interessanti. Qabel ma nagħmlu l-klassifika, ejja ħalli naraw naqra xi messaġġi illi daħlulna illum. Infakukom għadim fxandira diretta kull min rrit jintervjeni jista jagħmel dan. Ovvjament, iżom
Postuwa xin kella ikolna namlu bħalma minna, d-benja u n-nies. Michael Da Giorgio, bonġu famos. Ovvijament ta' xie supporters tal-Ferrari, Michael Briffa doppjetta Ferrari, doppjetta u koll mistħuqqa. Naħseb li tkompli saħħaħ il-pozizjoni tal-Ferrari bħala anti Verstappen għal dis-sena. U kol, Rodney Garja, is McLaren fans, we are overjoyed, my friend, u kif overjoyed, Rodney. Minġibu tibna riżultat eccellenti l-lum għalija t-tina tur-raba, eccellenti. Tankin ċappara qed jgħidilna not saved by Mercedes. Biss Tankin li naflu wkoll supporter ta' Red Bull naħseb fil-bdiet ma tantx tajjeb illum. Jiġifieri mhux billi qed ngħidu l-Mercedes. Intom ukoll kellkom tellaqa diżastru llum ħabib, nsellimlek ukoll. Tlejt inħili dokumenti jew oqgħod tkun fil-ħamsa b'ħamsa ħadda punt, però tidbija tajba għal Sainz. U klejt inżid, però kieku mwaqafx Max kienet jom kedda l-Ferrari, interessanti x'kien jiġri kieku mwaqafx Verstappen, però l-kieku l-kien mamlux. Dil tajjeb għamlu ġabu l-Hamilton il-Ferrari u meħrew il-Sainz bil-kem ma ngħidx il-Sainz aħjar minn Leclerc. Kważi kważi tiġi konvint fuq għedin, għax t-nakreċ momenti fuq il-ċet li għandi ma l-ħbib tijaj ta' Velocity Sports Racing nix nisalbilom għed kumbet fejja għed jgħid Leclerc under pressure ma jrendix. Meta fil-fat Sainz jagħmilha, Sainz huwa sewwi li kif dejjem ngħidu ħi panċi seba' friżon wejt. Mark Trapani, għamess il-Max mhux bimertu, matoni hemm kun onesti, Max għamel l-ewwel tliet laps bil-handbrake intella. Jista' jkun iva, jista' jkun le, Mark, ma lilhom il-Sainz irdu ntuħ dak li hu tiegħu. Justin Camilleri, dejjem warajna tal-oranġo, Justin, naħseb illi bħalissa l-grid qiegħda turi biċċar illi l-Ferrari qegħdin aħjar minn McLaren, imma jekk jirnexxu li nagħmlu niżviluppaw il-karozza bil-mod li żviluppajni għas-sena d-dieħla, mbagħad nitkellmu. Mbagħad nitkellmu. Mark Trapani, kumment ieħor interessanti minn għandu minn għal-Max ir-Red Bull li kunu wara l-Ferrari bla dubju. Naħseb nasal biex naqbel miegħek għall-fatt illi Sainz u Leclerc qed jgħumu mill-darba li huma ħajja minn Perez Mark. U jiena personali anke tnejt tagħna inqis li kapati jkunu ħajja minn Perez jiena fil-fatt nittaqna mill-darba li l-aqwa driver li jiena b'quwwa dak tal-McLaren u ngħidlek ninżomm magħhom jien. Dik hija opinjoni tiegħi għandkom kull li tmatniex moħħha. Jeremy Healey, il-frotta fazzer u l-preżenza ta' Elkan qiegħda toħroġ il-ġid. Naqbel miegħek. Ta' minn isemmu wkoll li Fred Vasser huwa bniedem b'esperjenza kbira u naħseb illi il-Ferrari kellhom bżonn bniedem bħal dak. Ovvjament tibdew l-aħbarijiet qed jiġu fuq Adrian Newey irridu naraw kif se jkomplu jiżviluppaw. Kemm infakkarkom biss-silli Newey ma jistax jidħol l-Italja minħabba dak il-kustjoni ta' Senna, voldir jim ma nafx jistaw u kif qed jirratruna it-tim tal-Ferrari biex jippruvaw iġibu lil-Newey. Ronald Fsadni, taħseb Sainz għas-sena d-dieħla forsi Aston Martin? L-Aston Martin għandhom problema il-sitxu minnhom huwa Lance Stroll. Illi kemm il-darba wera illi mhuwiex isewwi qorret illum ġie fil-punti imma jien personali I don't rate Stroll. Li kieku l-Aston Martin huwa sewwi tim mingħajr irbit u anke bil-fatt li issa ġejja l-Honda magħhom nagħmel ħsieb għal Sainz. Jien personali naħseb illi l-aħjar post għal Sainz bħalissa huwa t-tim tal-Mercedes. Ovvjament bit-tama li daw jirranġaw il-karozza li x'nemmen li Sainz u Russell kapaċi jagħmlu ħafna ħsara għalkemm jien nemmen illi finalment il-Mercedes mur għal Alonso. Li jekk eventwalment Alonso jmur mal-Mercedes u mbagħad jaf ikun hemm dak is-siġġu vojt għand l-Aston Martin. U eventwalment jista' jiġi ta' Sainz biex Sainz jien narah moħli jekk jispiċċa mat-tim tal-għandi bil-rispett kollu lej kulħadd
imma naħseb illi t-tim tal-Audi t-tim tal-Audi huwa ma naħsebx ħajja jkun qed jibda jirbaħ mill-ewwel. U rridu niftakku li Sainz dis-sena jara 30 għal daqstant irid jagħżel sew il-kontrat li jmiss. Ma aktar ħun qed jgħidilna di affarijiet li l-affarijiet se tinvestiga l-inċident bejn Alonso u Russell. Jien ma darniex li rajt inċident, però issa jekk kien hemm xi inċident li forsi impediment minħata Alonso dik issa fdej l-affarijiet rigward Bearman Rodney, naħseb illi ma neskludix li narawh mal-ħass is-sena d-dieħla. Però il-prinċipal tagħhom il-Ġappuniż diġà wera kun feedback pożittiv fuq fuq Bearman għal daqstant ma neskludix li nagħruh ma' dan it-tim Amerikan. Glenn Caruana qiegħed jiċċelebra s-suċċess tat-tim tiegħu wkoll proset Glenn dan kien ċappara parti mit-tiġrija sieħ bidik m'hemmx tagħmel Ferrari mafġuha ħajna kull Sainz u ħaġibu Lewis iktar nies li qed jgħidu tina l-bicċa ta' xogħol. Tkellmu ħafna supporters tal-Ferrari, biss għaddi ma smajtx fuqhom magħhom minn għandhom twejn fuq din il-kustjoni ta' Sainz li x'dik ma naqra u tibdejn mhux tammettu li għamiltu spalla x'ina fil-fema tiegħi nerġa' ntenni għamiltu spall oħxon. Sainz kellu jibqa' hemm. Naraw naqra l-klassifika tas-sewwieqa issa fit-tmiem il-Grand Prix ta' l-Awstralja. U għandna klassifika miftuħa hawnhekk għaliex Verstappen issa qiegħed l-ewwel 51 baqa' l-ewwel, biss Charles Leclerc tala' t-tieni b'47 u kieku Leclerc rebaħ illum Leclerc kien jitnafras il-klassifika. Sergio Perez 46, Carlos Sainz 40, Oscar Piastri 28, Lando Norris 27, Alonso 20, Russell 18. 11 punt jifirdu l-ewwel erba. Għal-kem jiena fil-fema tiegħi ma nafx għandix nikkalkula l-Peres f'dan il-lat. Piastri u Norris qegħdin tajjeb minn 5 u 6 mbagħad hemm Alonso illi bħas-soltu se jkun xewka għal dak il-ħames post. Is-sewaq l-oħra Hamilton 8, Stroll 7, Bearman 6, Tsunoda 4, Hulkenberg kieta u Magnussen 1. Klassifika tal-kostrutturi qed tara wkoll 4 punti bejn ir-Red Bull u l-Ferrari, Mercedes 55, Aston Martin 27, Mercedes 26, V-Carb u Haas 4, imma l-V-Carb qegħdin is-sitta għaliex għandhom Tsunoda spiċċa 8 fil-waqt li l-aqwa tmiem tal-ħass kien id-disa permezz ta' Hulkenberg illum. Fil-fatt qed naraw iżjed kummenti le Rodni ma Bearman huwa taħt fl-Akkademja tal-Ferrari, jidhirli għandu kuntratt mal-Ferrari wkoll mhux se jispiċċa second driver mal-Mercedes, iktar hemm ċans li jkun Antonelli illi jista' jieħu dak is-siġġu huwa wieħed mill-kandidati infatt tas-siġġu tal-Mercedes Rodni Italjan. Jett Mark Trapani qed jgħidilna li Alonso break test jagħmel il-Russell, ovvjament dawn huma aħbarijiet li huma deħlin sakemm aħna qegħdin live. Fil-fatt dan kien ukoll qed jaqbel miegħi Liberman mal-ħass. Clifford Scambri, Sainz xorta ma wasalna mkien, il-karozza trid tkun biex il-Ferrari tavvanza. Ma wasaltu mkien Clifford imma sa dan it-tant. Naħseb għand sa dan it-tant, Sainz huwa sewwi illi f'dawn l-aħħar sena waqt rebaħ tlielaq iżjed minn Leclerc u kien iżjed pożizzjoni li rebaħ tlielaq minn Leclerc kejja l fatt li Leclerc kiseb iktar pole positions wal Derek Clifford din irridu nammettuha. It-trakka bħalissa qed turi biċ-ċar illi Carlos Sainz huwa aqwa minn Charles Leclerc. Alla faċċa tal-ħafna għajjat ta' predestinat illi jilna nisimgħu minnaħa tal-medja taljana għad-danni anzi għall-snabtu ta' Leclerc. Min jafek il-predestinat u fil-fatt huwa Sainz illi fil-karriera tiegħu dejjem wera wkoll illi jekk it-target tat-tim huwa dejjem rnexxielu jwassal il-karozza
naqal zjed, sew meta kien mal-Alfa Tauri, sew meta kien magħna, kif ukoll meta kien mal-Ferrari. Mela, jiena naħseb illi dak li kelli xi ngħid fuq din it-tiġrija qedtu issa l-ġimgħa d-dieħla magħna u fil-ġanzi ġimgħatejn oħra issa se mmorru fil-Ġappun fi trakkata Suzuka fejn is-sena l-oħra ġibna podju doppju permezz ta' Piastri u Norris min jaf din id-darba jekk jirnexxielni tal-menu ntellgħu karozza fuq il-podju. Ma ngħidx, ma anke l-fatt li ħadkun nara novità l-fatt li l-Grand Prix tal-Ġappun se jsir ġewwa Suzuka f'April, illi naħseb li l-ewwel darba li tel fl-istorja tal-Formula 1 li tellieqa Ġappuniża saret f'April bħala Grand Prix tal-Ġappun. Suzuka li personalment jien dejjem nara bħala tellieqa li tagħlaq il-kampjonat imma jiena x'forsi għandi nostalġiku u għadni nemmen fi żmien Mansell, fi żmien Senna, fi żmien Hill u kompanija kantante. Jiġifieri, ma interessanti naraw din in-novità x'ser ġib. Parti jekk se nkunu qegħdin suq fit-trakka tal-Honda daqstant Verstappen u Perez. Kif ukoll Tsunoda u Ricciardo se jkunu mistennija jġibu riżultat sura. Biss bdil-Ferrari ma tistax tgħid x'sta jiġri u jekk it-temp taħseb tagħmel xi ħalba xita f'Suzuka, kulħadd jaf illi jista' jkollna riżultat miftuħ. Ma naraw se jiġri ħmista oħra. Jiena t-tama tiegħi hija li l-McLaren nibqgħu ntellgħu il-punti ħalli nkomplu nsaħħu t-tielet post u forsi nibdew niġu naqra eqreb ta' sewwi għall-oħra għalkemm suppost l-ewwel aġġornament tal-McLaren se jkun fiċ-Ċina. Kif qalilna d-deputat mix-xejn Andrea Stella. Mela, jiena lista se naqaf hawnhekk, grazzi tmur l-isponsor tal-programm tagħna li huwa l-Binkies by Pizza Madness tal-pjetà għal dawk illi jixtiequ jieħdu kwalità għolja ta' pizza bi prezzijiet għall-mod ta' kulħadd, nirrikkomandalkom ukoll dan il-ħanut għal x'jagħmel pizza eċċellenti, illum ninsab ċert ukoll illi l-owner tal-Binkies huwa kuntent ħafna x'naf li hu supporter tal-Ferrari, nsellimlek jekk Trevor jekk qiegħed issegwina. Minnu ftit uħra dak il-programm se jkun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx titħlu taħtu subscribe u ma titilfu ebda mill-kontenut illi qed inħorġu minn żmien għal żmien tista' tgħid ta' kuljum fuq il-medja soċjali tagħna. Il-programm li jmiss se jkun nhar il-ħamis li ġej, il-programm Botta u Risposta fej se nkunu għadin nitkellmu fuq is-serje A. Issiet informazzjoni ħanħortu ilkom mal-ħin. Għalissa, ser nifqu għaw, forsi niskeda li għatfadan li niskeda pumbun fuq narrazzi uħra, għax ifimni li tkuni kun omt kmini għal dittelli għambat l-enerġija, ma ejja nejdu illi ejja nejdu illi ma omni xal xejlu. Bil-bqija il-lejl it-tajjeb il-kulħadd, għal minn ħadd iħel jorqod, il-ħadd it-tajjeb il-kull minn ħajkompli igawd il-ġurnata, forza McLaren u fil-kastien għalkom nhar il-ħamis għall-programm Botta u Risposta. Kunu ħsieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-pjeta għal pizzas ta' kwalità bi prezzijiet għal-but ta' kulħadd.